Il-ġimgħa filgħaxija 3 persuni tresqu l-qorti quddiem il-Maġistrat tal-Assa Dr. Noel Bartolo mixlija b'diversi akkużi relatati ma' droga u gruppi kriminali fost l-oħrajn. Dan wara li ġew arrestati fl-aħħar sigħat f'operazzjoni kbira tal-Pulizija li involvit sorveljanza fi proprjetajiet diversi madwar il-pajjiż. L-ewwel li tressaq kien Hamza Goraj, Marokkin ta' 27 sena li jgħix San Ġiljan li ġie mixli b'akkużi relatati ma' traffikar u possess aggravat ta' droga fost l-oħrajn. Il-prosekuzzjoni spjegat kif fl-aħħar xhur il-Pulizija bdewet u sorveljanza fuq nies Maltin barranin brabta ma' kriminalità organizzata u flus ġejjin minn sustanzi illegali. L-Ispettur Marchetti Merċieqa spjega kif jumejn ilu l-Pulizija kellha suspetti raġonevoli f'residenza f'San Ġiljan fejn ġiet innutata attività mal-jum u anke bil-lejl b'ħafna nies deħlin u ħerġin. Ir-rejd sar jumejn ilu wara nofsinhar fejn l-akkużat instab fil-possess ta' droga kannabis, kokaina u MDMA. L-akkużat li qal jaħdem f'ristorant wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih. Il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsin mill-arrest minħabba l-gravità tal-akkużi u l-biża tal-intraġġ tal-provi. Wara tressaq Mohammed Ali Al-Muzrati li bjan ta' 38 sena li jgħix San Ġiljan u ġie mixli b'akkużi marbuta ma' possess u traffikar ta' droga u li organizza jew finanzja għaqda ta' żewġ persuni jew aktar bil-ħsieb li jagħmlu reati kriminali fost akkużi oħra. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-akkużat ġie arrestat fl-istess operazzjoni brabta ma' kriminalità organizzata u ħasil ta' flus u l-akkużat der jagħmel użu minn mutur u jieħu oġġetti lil diversi persuni. L-ispettur spjega kif waqt ir-rejd tal-Pulizija fejn ġie arrestat il-Marokkin, l-akkużat instab fil-bitħa tal-istess residenza jipprova jaħrab billi jaqbes ġo residenzi oħra. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih u ma sarix talba għal ħelsin mill-arrest. It-tielet li tressaq kien Mohammed Ali Ahmed El-Mushrati, Tunezin ta' 31 sena li jgħix Buġibba magħruf bħala Lillu King li huwa proprjetarju ta' stabbiliment f'Paċeville u attiv sew fuq il-midja soċjali fejn anke jesponi l-ħajja lussuża li jgħix. Il-prosekuzzjoni spjegat kif l-akkużat jidher li jagħmel parti minn grupp ta' persuni li huma involuti f'operazzjonijiet li konsistu fit-traffikar ta' droga u ħasil tal-flus. Fis-sorveljanza tal-Pulizija l-akkużat der diversi drabi f'appartament f'Portomaso u f'residenza oħra f'San Pawl il-Baħar. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-imputat jidher li jgħix ħajja tal-lussu u jagħmel użu minn ħwejjeġ ġujellerija u karozzi lussużi. Mal-arrest tiegħu minn viċin l-Assa ta' San Ġiljan, il-Pulizija pproċediet għal tfittxijiet fl-appartament tiegħu f'San Ġiljan u f'San Pawl il-Baħar. Fil-ħin tal-arrest instabu flus kontanti u ġujellerija u fl-appartament instabu numru kbir ta' ħwejjeġ u oġġetti ta' valur. Dawn ġew elevati flimkien ma' numru ta' karozzi lussużi. Id-difiża argumentat li m'hemmx akkużi ta' droga fil-konfront tal-imputat minkejja li f'investigazzjonijiet huma fuq droga u ħasil ta' flus. Il-prosekuzzjoni argumentat li l-akkużat jinsab fi ċriki ta' persuni affiljati sew ma' traffikar ta' droga u mill-investigazzjonijiet tirriżulta li l-imputat f'Malta ma jħallas l-ebda taxxi. Fil-fatt huwa qed jiġi akkużat fuq evażjoni tat-taxxa u b'involviment fi gruppi ta' kriminalità organizzata. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li El-Mushrati ġie arrestat mid-Deputat Kummissarju tal-Pulizija Sandro Gatt fil-preżenza ta' diversi uffiċjali fosthom anke mill-Special Intervention Unit. Id-difiża baqgħet argumenta l-provi aktar b'saħħithom mill-prosekuzzjoni brabta mal-akkużi li l-imputat qed jiġi mixli bihom. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih u saret talba ħelsin mill-arrest. Il-qorti semmet l-argumenti taż-żewġ naħat u ċaħdet it-talba ħelsin mill-arrest. Id-difiża tmexxiet mill-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Francesca Zarb.